Il-Belt Valletta s-sibt minn wara nofsinhar il-qudiem se tkun magħluqa traffiku kif jiftħu uffiċjalment iċ-ċelebrazzjonijiet ta' Valletta 2018 Belt Kulturali Ewropea. Vetturi privati mhux se jkunu jistgħu jidħlu fid-direzzjoni tal-Belt mill-5 ta' wara nofsinhar kif l-aċċess jingħalaq minn Bib il-Bombi. Anke min se jipparkja fil-Park and Ride ta' Florjana jrid jagħmel dan sal-5 ta' wara nofsinhar bis-servizz ta' shuttle minn Triq Sarija jibqa' dej sa' satejta filgħodu. Fil-fatt minn din iż-żona l-qudiem se jitħallew jgħaddu biss ir-residenti u karozzi tal-linja li se jgħaddu lejn Triq Sant'Anna iniżlu l-passiġġieri u jduru mal-monument tal-Fjam Eterna. Dawk li jkunu sejrin lil mill-Belt irridu jgħaddu mill-Waterfront fid-direzzjoni tal-Marsa u jekk se jużaw tal-linja għandhom jirkbu minn Triq Sant'Anna man-naħa tal-Waterfront. Dan hekk kif tal-linja se jitneħħew mit-terminus tal-Belt Valletta mill-4:30 il-qudiem. Sadattant is-servizz tat trasport pubbliku mill-Belt se jibqa' jopera sa satejta filgħodu l-istess bħas-servizz tal-ferri mill-Birgu u minn Taslima u l-lift tal-Barrakka. Mhux se jkun permess lanqas parkeġġ fiċ-ċentru tal-Belt Valletta u t-toroq sekondarji bl-uffiċjali ta' Valletta 2018 jgħidu li dan se jsir bħala miżura ta' sigurtà.